Żewġ dibattiti differenti fl-Università ta' Malta taw ħarsa minn angoli differenti ta' din il-kampanja elettorali. Filwaqt li l-Aqda Pals għamlet l-evalwazzjoni tagħha ta' 3 manifesti elettorali ta' 3 partiti ewlenin f'pajjiżna, l-SDM organizzaw dibattitu bejn 3 kandidati indipendenti għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Għad-dibattitu organizzat mill-Aqda Pals kienu preżenti d-deputat Laburista Owen Bonnici, id-deputat nazzjonalista Karl Guder u l-kandidat fisem Alternattiva Demokratika Arnold Cassola. Owen Bonnici sostna li gvern ġdid huwa kommess li jagħti opportunità lil dawk l-istudenti li jkollhom jirrepetu sena fil-Junior College, l-MCAST u l-Higher Secondary sabiex jibqgħu jirċievu l-istipendju għal sena. Bonnici qal li din il-proposta sertejn sabiex aktar żgħażagħ ma jaqtawx qalbhom u jkomplu għaddejjin bl-istudji tagħhom. Arnold Cassola kritika l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jitqassam tablet lil kull student fil-primarja u s-sekondarja, proposta li fi kliemu hija waħda li ma tistax tiġi implementata. Ir-rapport li nidiet l-Aqda Pals kien wieħed objettiv ħafna fejn kull proposta li tolqod b'mod dirett liż-żgħażagħ u l-istudenti mit-3 partiti politiċi ġiet analizzata b'mod iddettaljat. Tkellimna ma' Klaj Farrugia, il-President tal-Aqda Pals. Bħala Pals illum ħassejna ħtieġa li nsemmaw il-voċi tal-istudenti kollha, kemm tal-Università, kemm tal-Junior College, kemm tal-MCAST, bħala eżekuttiv iltqajna u ħadna l-opinjonijiet tal-istudenti. Ġifieri llum nixtieq bigburija ngħid li dan ir-rapport ma ħareġ biss mill-eżekuttiv iżda ħareġ minn konsultazzjoni mal-istudenti. Ma ddejjaqniex xejn nikkritikaw fejn għandna nikkritikaw u faħħarna fejn għandna nfaħru. Sa dan it-tant l-Aqda SDM organizzat dibattitu bejn 3 deputati indipendenti, Nazzareno Farrugia tal-Ajkla, John Zammit mill-Alleanza Liberali u Tonio Merċieqa, kandidat li ddeskriva lilu nnifsu bħala wieħed konservattiv. Però l-aktar li ġibet l-attenzjoni kien id-diskors ta' Nazzareno Bonnici bl-istudenti jinfexxu f'ċabċipa wara l-oħra kull darba li Zaren sfida lil partiti l-politiċi l-kbar li fi kliemu fid-9 ta' Marzu kien ser ikun qiegħed jagħtihom risposta. Zaren Bonnici qal ukoll li ser ikun qiegħed jibdel il-proposta tiegħu li jħaddem il-power station bl-ilma. Qal li flok miraklu huwa ser ikun qed jagħti pannelli fotovoltaiċi b'xejn lil kulħadd. Qed jgħidu li forsi ma jsirux mirakli, jien ħanajlek. Jiena ma nistax nagħmel power station waħdi, xi ħadd irid ikollu taf kemm għandhom il-partiti, partit u partit. Kif tista' nivvinta power station jien? Ngħidlek mela, inniżel il-mulej miegħi, ngħidlu mulej, tix nitkellmu ġiex kilmiet miegħek forsi xi darba nivvintaw taħdem xi miraklu power station taħdem bil baħar biex tiskantaw. Illum immexxu bniedem tajnu qalbu, nibdlu lu qalbu ndaħlu ilu hawn dik mhix maddemku, dik mhix miraklu, ħansemmi oġġetti. Hawn min iċempillek minn barra fuq il-mobile, min iċempel m'għandek xwajed, dik mhux miraklu, mhux miraklu. Wara li ġiet fit-tmiema din l-attività ħafna studenti nġabru madwar Zaren għar-ritratt u minnaħa tiegħu ma ddieq xejn jagħti xi żewġ bewsiet li tfajliet illi nġabru madwaru.